Il-President tal-Għaqda Nanniet Malta Filip Kirkop rebaħ il-Premju Anzjanità Attiva ta' din is-sena. Dan wara li tħabbru uffiċjalment ir-rebbieħa tal-Premju Anzjanità f'ċerimonja differenti minħabba l-imxija. Dan kif in-nominati kienu qed isegwu din iċ-ċerimonja b'mod virtwali. F'kummenti wara li reġa' rebaħ dan il-premju, is-Sur Kirkop ħassu sorpriż ħafna. Is-Sinjura Doris Kalataċi rebħet il-Premju tal-Anzjanità Akademika u s-Sur Lawrence Buġejja rebaħ il-Premju Anzjanità Sportiva fost oħrajn. Dan fil-waqt li t-titlu Nanniet tas-sena ħaditu s-Sinjura Franġiska Briffa u dak ta' Solidarità Interġenerazzjonali marant is-Sinjura Marija Teresa Camilleri. Il-Premju Anzjanità Attiva li huwa avveniment ta' skala nazzjonali u li jsir taħt il-patroċinju tal-President ta' Malta huwa mmirat biex jippremja lil dawk li jagħmlu ammont kbir ta' xogħol b'impenn u dedikazzjoni fis-settur tal-anzjanità attiva. Waqt din iċ-ċerimonja l-President ta' Malta George Vella qal li jixtieq li l-anzjanità tiġi diskussa aktar spiss, speċjalment fejn tidħol is-solitudni fost l-anzjani. Min-naħa tiegħu is-Segretarju Parlamentari għall-Anzjanità Attiva Silvio Parnis qal li l-Gvern qiegħed juri l-apprezzament tiegħu lejn kull min qed jaħdem għal soċjetà iżjed inklusiva. Huwa saħaq li dan il-premju jħeġġeġ lill-anzjani jibqgħu attivi. Irrimarka li dan ma joġbiss għall-anzjani li jgħixu fil-komunità, iżda wkoll għal dawk li jgħixu fid-djar għall-anzjani.